għal-mużura konċernata għan-nies hija l-problema tal-illegalitajiet li tisir. Hemmhekk il-pubbliku ġenerali qed jitlob iktar infurzat flimkien anke l-Kunsill Lokali qed jibqa' jisħafu u nisperaw li xi darba dak li jixtieq il-pubbliku ġenerali kif ukoll il-Kunsill jasal, imma ma rridux naħlu hemmhekk biss għax il-lokal tagħna mhux ma rridux la police state u laqqas social state ta' ġifieri biex nkunu fer ukoll. Irridu naraw il-lokal tagħna jimxi l qudiem jikkompeti mal-komplement tal-lokalitajiet ta' pajjiżna, ġifieri jekk hemm ħtieġa li jsir żvilupp li għati spinta lill-lokal tagħna ejja nitlu għalih dak tip ta' proġetti. Mbagħad għandna l-kultura ġdida li għandna kulturi barranin. Kulturi barranin issibhom f'kull lokalità, il-poplu tagħna jgħix ma' dak tip ta' kulturi, anzi ġenerus u ħanin, jgħin lil min ikun batut, ħdejh, ta' min jgħid Malta hija wieħed minn dak l-iktar pajjiżi li jagħti kontribuzzjonijiet għall-missjoni u ħaġa oħra. Jiġifieri aħna wieħed minn dawn il-lokalitajiet li għandna l-kapuċċini hawnhekk il-basrijiet jagħtu kontribut kbir fil-qasam mix-xenarju. U aħna rridu nħarsu qudiem bħala lokalità. Minkejja li aħna miftuħin kemm kulturalment kif ukoll fid-drawwiet tagħna, irridu nżommuh ta' lokal Malti. Irridu nżommuh ta' lokal Malti li ma jiġix dominat minn ċertu abbużi minn foreigners minn barranin li jiġu fil-lokalità. Naħseb li l-lokalità għandna xorta għandu futur bħal mandu lokalitajiet oħra u bħal maddit il-bidla l-pattonera biha, imma irridu naraw dal-proġetti bħal ma semmejna l-Carnival Village, il-Maritime Hub taraħ jiżviluppa. Għandek il-naħa tal-Menqa ejja naraw jiżviluppa kif kien proġettat li jsir il-jott marina, allura dak jibda jġib dak ċertu xogħol hemmhekk. Naħseb anki dak li l-istudenti universitarji li kienu proġettaw l-edi tal-Power Station kif tista' tiġi mibdula, naħseb li kieku jkollu jintelqu ċertu proġetti ta' ċertu natura, il-lokal tagħna jkollu futur aħjar. Imma jekk il-lokal tagħna jisu jintesa, disgrazzjatament hu li se jitbattal minn Maltin u jinbidel it-trend tal-lokal tiegħu. U naħseb jiena da ma jagħmel ġid la lilna għas bħala kunsillu għas probabbli residenti li għandna barra.